Fil-Libja l-ġlied għadu għaddej, mar-ribelli morru f'Bani Walid, f'nofs il-gwerra. Niltaqgħu mar-ribelli li seħħduna f'Bani Walid. Ir-ribelli avżawna li fejn sejrin huwa perikolus ħafna u ma nistgħux noqogħdu mingħajr bulletproof vest. Dawn huma in-nurses illi sejrin propju f'Bani Walid f'nofs l-eqqel tal-ġlied li għaddejn hemmhekk. Aħna hawnhekk għandna ċertu eċitament, biża' biex ngħidu hekk, għaliex ma nafux fiex deħlin, fejn sejrin, ovvjament kulħadd jgħidilna it's dangerous hemm ġew hekk. Naslu f'Bani Walid, fil-bażi minn fejn qed jattakkaw ir-ribelli. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Qegħdin jippreparaw l-armi hawn f'Bani Walid biex ikunu jistgħu jisparaw għan-naħa l-oħra ta' fejn hemm in-nies ta' Gaddafi jattakkaw propju min-naħa l-oħra ta' fejn qegħdin aħna tisimgħu l-isparar hawnhekk. Grazzi Malta! Grazzi Malta! Hawnhekk qed tisimgħuhom, hawnhekk qed tisimgħuhom jirringrazzjaw lil Malta, lil Sarkozy, lil Cameron huma t-tliet postijiet li nħol kollu isemmu. Dawn huma n-nies li sejrin ħajkomplu jiġġieldu u jisparaw fuq in-naħa l-oħra. Jagħmlu dan ir-ritwal inħin kollu kull fejn rajnihom propju biex jagħmlu kuraġġ b'xulxin lil xulxin u jmorru jisparaw jiġġieldu hemmhekk biex jieħdu Bani Walid f'idejhom. Attenti. Libya! Libya! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aħna hawnhekk qegħdin f'post ieħor propju fejn qed isseħħ hawnhekk il-gwerra. Hawnhekk fejn jorqdu, propju sabu post hawnhekk qegħdin jiskennu. Hawnhekk jagħmlu shifts u jistrieħu. U minn hawnhekk iġibu l-armi tagħhom. Biex ma jagħtux filgħajn ir-ribelli jidilku l-karozzi tagħhom bil-ħamrija. Taraw il-karozzi misbwajn kannella propju biex ma jidrux biex ikunu kulur id-deżert. Tiskanta hawnhekk kif il-karozzi personali tagħhom bidluhom, qatawhom u għamluhom armamenti. In-nies normali, inġinier għandu karozza, avukat għandu karozza, lecturer l-università, sibna wieħed għandu karozza, jibdilha u jagħmilha arma biex jidħol hemm ġew jiġġieled. Di xi ħaġa li timmeraviljak. Wara li jiġġieldu, ir-ribelli jieklu hawnhekk stess. Maħniex imdorrin f'sitwazzjonijiet bħal dawn u ħammorru ħankomplu mixjin. Hemm fuq ukoll qed jiġru xi sparar għaddejjin hawnhekk. اللي في شغل انا تو عادي عنده مشيه والله يرى الثوار دقيق مصاريف الراحه. In-naħa l-oħra hemm propju l-edewa li qegħdin jisparaw lura u biex propju dejjem javvanzaw u jidħlu iktar fil-qalba ta' Bani Walid. Mabruk jafżana li qegħdin f'periklu serju minħabba li Gaddafi għandu nies bi snipers. ما تنسى iktar hawnija. Waqt li qegħdin f'Bani Walid, viċin tagħna jaqgħu l-bomb. U naturalment kulħadd issamar biex jistaħba għaliex qed jibżgħu li ġejjin lil hawn ukoll.
Ir-ribelli jgħidulna li l-bombi wadbuhom soldati ta' Gaddafi u li kellhom jaqgħu iktar viċin fejn qegħdin aħna. Naturalment it-tensjoni qed tiżdied, aħna naturalment il-verità li ngħidulkom qegħdin nibżgħu hawnhekk maħniex imdorrijin f'sitwazzjonijiet bħal daw. Nislu l-bombi rajtom? Issa ħajskorlu għaw. Int qاعد fiċ-ċentru għaw. Hawnhekk weġġaw xi nies, hawnhekk qed naraw li weġġaw xi nies ukoll ħirġin minn hawn in-nies bl-ambulanzi propju minħabba li korrew in-nies. Ejja mmorru għaliex m'għaddix sejf hawnhekk xejn, mhux għax kienet xi darba sejf. Aċenzi ħammorru issa. Hawnhekk għand il-ġurnal il-Kamera People u l-Fejbien u l-Mabruk li kien għalihom jibqgħu hawn imma inħossi li m'għandniex nibqgħu hawn iktar għaliex issa il-ħaġa saret iżjed serja u qed jistennew attakk feroċi din in-naħa. Hawnhekk għandna persuna illi għadha kif weġġat propju kif konna hawnhekk. U qed jgħidulu biex jiġi taxi malajr u jieħduh hawnhekk hawn nies illi ovvjament qegħdin iweġġaw. Hawn ħafna konfużjoni, ħafna ġenn midruba ġejjin iktar ambulanzi. Gaddafi fajr bajġaran! Okay. Qed jgħidulna li Gaddafi qiegħed jispara armi illi jmorru l-bot ħafna u li huma perikolużi ħafna u qed joqtlu ħafna nies.